Il-bajja ta' Xlendi Fawdex fost l-aktar infittxija għall-lawm f'dan iż-żmien tas-sena tinsab magħluqa għall-lawm sakemm joħroġ avviż ieħor mill-awtoritajiet. Dan minħabba l-periklu fil-kwalità tal-ilma baħar fil-preżent. Fi stqarrija maħruġa mid-Direttorat għas-Saħħa Ambjentali fi ħdan is-Sovrintendenza għas-Saħħa Pubblika kien avżat li sakemm joħroġ avviż ieħor mhux rakkomandat li jsir għawm fil-bajja ta' Xlendi. Twaħħlu wkoll tabelli li juru li fil-bajja ta' Xlendi ma jistax isir għawm. Fl-istqarrija madankollu ma natawx iktar dettalji dwar għaliex din il-bajja mhix tajba l-għawm fl-aqwa tal-istaġun tas-sajf. Fl-aħħar din iż-żona ntlaqtet minn arar qawwi kawża tax-xita li konsegwenza tek spiċċat maħkuma minn riħa ta' drenaġġ qawwija wara li dan far fit-toroq ta' Xlendi, saħansitra fil-parti fejn hemm numru kbir ta' ristoranti. Ix-xita qawwija li għamlet aktar kmieni din il-ġimgħa fi Xlendi waslet għal arar fit-triq ewlenija li twassal għal bajja. Iżda minħabba nuqqas ta' attenzjoni mill-Kunsill Lokali tal-Munxar, is-sitwazzjoni ġiet saħansitra għar. Dan hekk kif fil-waqt li fil-passat Kunsill Lokali immexxi minn maġġoranza nazzjonalista kien ineħħi l-bankijiet ta' mal-bajja appena jkun hemm l-ewwel previżjonijiet tax-xita, il-Kunsill preżenti mmexxi minn maġġoranza Laburista ma neħħihomx. Residenti fiż-żona spjegaw li l-ewwel xita tnadda fil-wied b'materjal fosthom qasab jispiċċa jinġarma l-ilma. Kien għalhekk li fil-passat il-Kunsill kien ineħħi l-bankijiet ħalli l-materjal li jinġarma l-ilma jkun jista' jibqa' dej. Iżda bid-deċiżjoni tal-Kunsill Lokali Laburista li ma jneħħix il-bankijiet aktarx li qatt ta' qasab weħlu mal-bankijiet bil-konsegwenza li nħolqod barikata li żammet l-ilma. Dan wassal komplew jispjegaw ir-residenti biex il-livell tal-ilma baqa' għoli. Kawża ta' dan qatt taħwienet spiċċaw imtlew bl-ilma bil-possibilità ta' ħsarat fil-proprjetajiet tagħhom. Ir-residenti spjegaw ukoll li meta kienu innutati l-previżjonijiet ta' xita qawwija ġibdu l-attenzjoni immedjatament lill-Kunsill Lokali. Madankollu jidher li l-appelli tagħhom waqgħu fuq widnejn torox tant li l-ewwel xita ġiet il-bankijiet tħallew hemm u l-ilma ma setax jibqa' dej. Ma' din is-sitwazzjoni żviluppat ukoll riħa qawwija ta' drenaġġ u issa wkoll il-bajja ta' Xlendi imagħluqa għall-lawm.